F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba nilqakom għal prime time minn hawn ftit ieħor ser tibda l-edizzjoni tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-attur Heinrich Camilleri. Heinrich ftit tal-ġranet ilu reġa' lura lejn l-iskola. Biex inkun preċiż reġa' lura lejn l-università. Mhux eżatt l-iskola, però kien ilu nieqes mill-iskola Heinrich il fuq minn 30 sena. Il-lejla rrid nisma' għad-dettalji kollha ta' kif ħassu l-ewwel ġranet waqt il-lectures. Heinrich ilu l fuq minn 4 snin membru fil-protezzjoni ċivili, kif tistgħu timmaġinaw għal membri tal-protezzjoni ċivili l-ebda ġurnata xogħol mi bħall-oħra. Niltaqa' ma' Heinrich minn hawn u ftit ieħor għax prime time ħajibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time tal-lejla grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-sera tagħkom miegħi qabel ma nsieden ħdejja l-mistieden tal-lejla tajjeb li nfakkarkom fil-logħba tagħna kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash meta tilagħbu magħna jekk ittuna 5 risposti tajbin qabel ma jiskadu it-30 sekonda. Rreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom billi tibagħtu SMS fuq in-numru 5061 2100. Għal dan l-istaġun prime time qed ikun magħkom is-sibtu l-ħadd ukoll qabel l-aħbarijiet tas-7:09 biex nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda, iċ-ċans tagħkom li terbħu l-flus cash u ovvjament jekk terbaħ żgur li jkun weekend tajjeb. Il-mistieden tiegħi tal-lejla fuq il-post tax-xogħol l-ebda ġurnata ma tkun bħall-oħra. Iktar kmieni dan ix-xahar irritorna lejn l-iskola u ordni tipika tiegħu għand is-serkin tkun te u 2 irkotta. Nilqa' miegħi lil Heinrich Camilleri. Sera tat-tajba, kif int? Alright, inti? Jiena tajjeb ta' lqajtek naqra ACDC. Ta' żmienek jew qed inxejħek? Le, hemmhekk inta. Hemmhekk qegħdik. Heinrich, tradizzjoni ta' prime time nirreġistra lill-mistiedna kollha tiegħi. Ikolli bżonn ftit dettalji. Isem ikun jom Heinrich Camilleri. Heinrich Camilleri. Data ta' twelid. 15 ta' frar. La data jum San Valentino mela. Apposta dik. 77. X'kien ma semmawx Valentino? Valentino Camilleri. Valentino Camilleri. Fejn inti mwieled? Imwieled San Ġiljan. San Ġiljan, residenti? Noqgħod Santa Venera, Mojna Belti. Santa Venera u Belti. Professjoni? Rescue Officer ma' CPD. Kemm ilek Heinrich issa? Issa full time diħed 4 sena. 4 sena. Kienet professjoni li kont ilek mixtieq għaliha ħafna snin. Ħafna snin. Il-fuq minn 20 sena kont nistenna biex nidħol fis-CPD. Illum il-ġurnata li ilek 4 snin fil-professjoni hija l-istil jew huwa hija l-professjoni kif kont immaġina qabel ma bdejt taħdem. Ejja ta' ejja. Dejjem kif penġejta kienet biex niftehmu ħanetek. Nimmaġina li fix-xogħol tagħkom tal-protezzjoni ċivili l-ebda ġurnata ma tkun bħall-oħra. Le. Kull ma jkun hemm l-istess biex niftehmu ma il-prassi ta' filgħodu, l-ċekkjar tal-vetturi, il-kafe li nagħmlu flimkien u niftħu l-ġurnata nitkellmu ma' xulxin, ejja mbagħad l-istembaj li jinqala kull każ huwa kollu differenti. Jekk ma jkunx hemm emerġenzi, ir-rutina tagħkom x'i tkun? Basikament ir-rutina tagħna huwa nibdew fix-xift aħna fis-7:45 filgħodu kulħadd full uniform l-station. Ikonna l-leading tagħna li huwa s-surġent biex niftehmu ta' żmien illum sar leading itina kif ħan itqasmu, aħna nqasmuhom bil-1, 2, 3 min ħirex l-ewwel min ħirex it-tieni skont ix-xogħol. Kollok il-vetturi, aħna qiegħed jiena mxi 14 il-vettura tiċċekkjhom from scratch. 14. Jinqasam normalment xift inkunu aħna żewġ leadings u 5 AROs. AROs huwa r-rank tagħna li huwa Assistance and Rescue Officer. Tiċċekkja l-vettura, l-inventarju, kollok l-inventarju. U inti suqhom il-vettura ħajja. Ejja mela. Kollha nsuq il-vetturi aħna, kollha nsuq il-vettura. Ovvjament data taħriġ għax l-suq vettura ta' dak it-tip hija kompletament differenti. L-eżami ta' trakkijiet, it-test ta' trakkijiet ovvjament u mbagħad tieħu l-feel in-house ta' kif issuq f'emerġenza. L-ewwel darba li soqt vettura ta' dak it-tip. L-ewwel darba li soqt vettura.
Il-biex l-essax ma niftakarx kienet, naf li it-trak kien it-tiel li ngħidulu aħna li huwa tower leather. Kbir. Kbar wieħed. Kbir sew. Kbar wieħed. U toqgħod hekk huwa letteralment attent moħħok x'inhu jiġri kollu kien. Għax ovvjament la darba tkun fit-triq. Id-daqs tiegħu jinħass li huwa. Ovvjament is-sewqan ma jistax ikun kif issuq karozza għax inti responsabbli tat-trakk u ta' sħabek u tal-madwar, ġifieri tkun fully concentrated. Fl-istess ħin trid tasal fil-ħin ma tistax illum. Ekku. Minn dawn l-4 snin jirnexxielek tagħżel l-iktar ġurnata xogħol jibsa li kellek? L-iktar ġurnata xogħol. Kien iktar minn waħda, normalment ix-xogħol issu jinħass li tkun ġie l-ġurnata, għax sakemm tibda l-inventarju jibdew daħlin il-kolz. U ġieli jkollok minn waħda l-oħra, u mbagħad letteralment kemm tispiċċa tikol ta' malaj u jkollok xi biex l-oħra bil-lejl tagħmel kważi minn 24 sigħa tagħmel 20 sigħa day on the go non-stop. U naħseb f'ġranet bħal dawk tgħaddi l-ġurnata u laqas tirrealizza kif tkun għaddiet. Anke ma jkollniex xogħol ta' aħna l-ġurnata ovvjament nimluha bej training, bej affett li jkun hemm fl-station xi jsiru 24 sigħa kultant naqsunu biżżejjed. Wieħed mir-ritratti tiegħek li l-aktar li der fil-medja kien ritratt tiegħek fejn bdejt issalva mara f'Maltempata li kienet saret sena jew tnejn. F'Novembru li għadda dik. F'Novembru li għadda. Fejn kontu hemmhekk post? Dik hemmhekk il-post kien quddiem kien Grove hemmhekk kien hemm familja sħiħa dawk kienu mixjin f'taxi u l-livell tal-ilma letteralment spara l fuq u kienu distress ovvjament. Ġi li ġratlek li tmur ta' tilajnuna xi ħadd u mbagħad terġa' tiltaqa' miegħu wara ġimgħat jew xhur. Ġieli insertaw każi ta' ġieli insertaw. To be honest, jiena mentalment nipprova niswiċċja minn dawn l-affarijiet. Ma tistax tidħol, jekk ngħidlek emozjonalment ma taffettwakx mhux qed ikun normali, taffettwak emozjonalment ftit, imma nipprova kemm jista' jkun la dħalt l-station, dik spiċċat bring on the next one. Għax inkella ma teqpax ma tkampax mentalment, jekk toqgħod taħseb fuq dawn l-affarijiet. Is-sabiħ tagħha huwa li ġieli ssib min isibek privatament jibgħatlek xi messaġġ Facebook, jirringrazzjak pereżempju hekk. Hemmhekk tiftakar tgħid dak każ ġara dak il-każ. Whether fried, baked or grilled, Fiordivita Bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. If it's bacon, it's Fiordivita. Heinrich, 2 irkotta u te. Fejn tkun normalment meta tagħmel dir-ordni? Antis-serki. Jien qalu li tkun ta' sikwiet hemmhekk. Ejja, ta' normalment. U l-ordni mhux għalik biss tkun għat-tifla wkoll. Għat-tifla wkoll. U taqblu fuq it-te kemm tieħdu sokkor u hekk jew differenti. Kważi l-istess ta'. Kważi l-istess. Kemm għandha żmien Elenja llum? Elenja talaq 19 dis-sena. 19? Talaq 19. Heinrich meta tkellimt magħha qed li saqsina qal id-dedi minnu l-iktar venetus hekk x'in jew hu. Jien ta'. Għax hekk qalt lejli. Jien. Meta tara l-Elenja, ovvjament fl-età li għandha żagħżugħa, tara similaritajiet fil-karattru tiegħek magħha. Il-verżjoni femminili tiegħi ta' għax nixxibħu f'ħafna affarijiet. Il-karattru tagħha pjuttost copy u paste. Copy u paste. U wieħed minn dawk il-ġenituri li tieħu gost tara s-social media ta' Elenja biex tkun taf x'qed tagħmel jew tħalli lilha tirrakkuntalek x'għamlet. Nkun onest, kienet daqsxi eżard meta tidħol dawk l-età ta' 14 sa 16 ejwa. Mela nkollu nara ma min tkun x'tagħmel u hekk. Ma llum il-ġurnata iktar relax ta' iktar relax. Nistenna lilha tirrakkuntali. Hekk. U jkun hemm ovvjament iktar antiċipazzjoni meta tibda tisma' l-istorja minn naħa tagħha mbagħad. Ekku, eżatt. Heinrich rġajna lura l-università. Kemm kontilek nieqes mill-istudju? Nieqes mill-iskola minn 1993 naħseb jien. Wow. U qed tistudja x'qed tistudja? Challenge, għadni kemm l-estate diploma fil-management u jiena għandi mħabba kbira lejn l-isport. Hemm kors partikolari, il-BSc fl-sport u l-physical activity, tipo sport għamilt. Issa qed nigru ma kickboxing u kont titrejn. Basketball propju, il-main sport tiegħek kien il-basketball. Basketball naqgħu water polo fis-sajf nemmulaw, kickboxing, boxing naqgħek. U il-coach jora xkull 4 snin, ħareġ dis-sena. U inti student minn dawk l-istudenti tipiċi preparajt il-pocket bil-lapsijiet, mort bil-karti, jew iktar teknoloġiku laptop u biżejjed. School jien, nikteb.
Old school. Ikollok bżonn tikteb. Tikteb, eżatt. Heinrich, ħamorru mal-waqfa żejra ta' reklami, kif niġu lura b'naqra connections milli għandna aħna tajbin, irnexxinna niddubaw naqra ritratti minn tiegħek li tqalbu sow biex ġabuhom mill-arkivji kellhom qalbu naqra sow mhux ħażin. Nispera li tiftakar fejn kienu ttieħdu dawn ir-ritratti biex tirrakkuntanna l-istejjer relatati magħhom. Ħamorru mal-waqfa żejra ta' reklami. Pain. What starts slowly can build into something more and make it more difficult to focus or move. When mild pain relief tablets just aren't enough, try Solpadeine Soluble, which contains a triple active formula of codeine, paracetamol and caffeine. Because it's soluble, it gets to work 2 times faster than standard paracetamol. Solpadeine is a medical product indicated for the treatment of acute and moderate pain which is not relieved by other analgesics such as paracetamol or ibuprofen alone. Contains codeine, can cause addiction. Used for 3 days only. Always read the leaflet. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbours around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-saj, is-soppa bnina ommi ma dal-waqt tibda terġa' ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. Made with love. Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Heinrich Camilleri, bdejna nitkellmu kif wara iktar minn 25 sena reġa' lura l-Università. Isma' Heinrich, bdejna nitkellmu fuq ix-xogħol tiegħek fil-protezzjoni ċivili. Tkellimna fuq l-station u ma semmejniex lil Butch. Il-Butch il-king tal-station. Mistaġbin sul maskott tagħkom. Il-Butch huwa owned by 4 shifts. Ġifiri dandu owners, 7 personi. Fox Terrier. Fox Terrier. U nimmaġinaħ karattru jiġri minna għall-oħra. Ma jgħaf jiġri maħna, jitla fuq it-trakkiet maħna waqt l-inventar, kif jara l-ilma kull jidħol ġol l-ilma. Għalli għalli Fox Terrier min jaf kif inhu mimli enerġija. Sa jikber imma, ma ċertu ħinta għal fil-kaxxa u meċċa. Ma l-issa jibda jfittex naqra iktar il-rest. U għandu fobja fuq id-dwiefer dak. Jek tħares li jek tajlu ħanaqtalek id-dwiefer. Jirrabja. Veri? Jirrabja. Fattaħna biex nabdu miegħu l-ħaqta l-ek id-wiefel, Butch. Ara kemm jirrabja. Heinrich, qabel taqna reklami għetlek li għandi naqra connections ma tal-familja u rnexxilin id-dobba naqra ritratti mill-arkivji. Nixtieq tħares hawnhekk ara bidritt. Ħanibdu naraw ir-ritratti u rrakkunta li naqra. Da kemm kellek żmien hemm? Hemmhekk naħseb kelli f'dar ritratt hawnhekk kelli xi 12-13. Hawnhekk ma tagħmilt il-proġett. Tal-proġett, serjetà miegħek. Xahar il-livell. Hawnhekk early 90s għaw, niftakar kont ħadd xi prize tal-iskola, hawnhekk mal-basketball mal-national team ġo Torino. U kif semmejna Heinrich, il-basketball kien l-isport oriġinali. Ekku, basketball. Kon żgħir meta bdejt tilab il-basketball? Bdejt nilab kelli xi 12 għax mini basket xi 12.
Kont nilab mal-Florjana, mbagħad mal-Ħamrun. U hemmhekk man-Nazzjonal. Hemmhekk man-Nazzjonal Turin. Kontu mortu Turin? Min jaf xeċitament għal żagħżugħ ħadd mur Turin mat-tim tal-basketball. Esperjenza, Turin kien isir bħal European Tournament. Triq sħiħa kollha basketball courts minn kull rokna tal-Ewropa, pajjiżi, esperjenza sabiħa. U jien nemmen ukoll li kemm bl-isport kif ukoll anke bl-arti forsi, palk, eċċetera, li tagħmel fl-adolescenza tiegħek vera jiffurmalek il-karattru. Ħafna. One id-disciplina. Sport inti tkun tikkompeti f'dak il-livell, mbagħad inti tkun għalkemm tkun żgħir. Qed ikollok sensa disciplina, nqas ħruġ biex titrenja u dal-affarijiet. U tirrealizza li trid taħdem għall-affarijiet. Trid taħdem. Għax imbagħad hemmhekk tibda tirrealizza li isma' trid titrenja titħarreġ sew jekk trid tilħaq ċertu livell. Riflettit li fix-xogħol, għax fix-xogħol jekk ma tkunx trenjat u tagħmel l-affarijiet. Hija parti mir-rutina tagħna wkoll li jsir training. Heinrich, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla, napprezza li sibna l-ħin biex niltaqgħu. Għandi ftit rigali żgħar għalik, fil-fatt grazzi għal yogi tiegħi ħadd titlaq minn hawnhekk b'naqra tomit tajbin miegħek. Fil-fatt għandna verżjonijiet differenti ta' te yogi li tista' tippreparah fil-format tradizzjonali bil-misħun jew nkella wkoll tista' tippreparah bil-verżjoni sajfija tekkiesa għax iżżidu ingredienti naturali. Bit-tennis speċjali. Jien issa nkun naqra ħerqan biex jibda naqra aktar it-temp kiesa għax dawk il-rutina ta' xitwa nibda n-missija naqra. Grazzi wkoll għal-Baroness, għalli għandna wkoll numru ta' regali, xorta waħda tista' tgawdi toba tajba, però iżżomm ix-xaħmijiet f'livell baxx grazzi għal Fior di Vita Baroness. Grazzi Heinrich u komplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Gino meta tidħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi tistgħu tirrispondu domanda sempliċi ħafna li jekk tirrispondu tajjeb grazzi għal Gino intom tistgħu tkunu rebbieħa. Minn hawnhekk ngħidu grazzi lil Gino tas-sapport tagħhom lejdin il-produzzjoni. Ma fadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u ħaniltaqgħu għada. Sa dan it-tant il-lejli tajjeb. Anzi, qed ngħidilkom il-lejli tajjeb. Irrid ngħaddi l-linja f'idej tabiba ta' Primetime, Dr. Kristen Buħaġar. F'idejha. Merħba, jiena Kristen Buħaġar, tabiba u direttriċi fis St. Thomas Hospital. Illum nixtieq inkellimkom dwar kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa u hija komuni ħafna. Il-PCOS. Din hija kundizzjoni fejn l-ovaries jiżviluppaw ħafna ċesti. Dawn iċ-ċesti ikunu mimlijin bajt jew ova. Biex niftehmu, l-ova hija dik il-bajda li fl-aħħar tingħaqad mal-isperma waqt konċepiment ta' tqala. Pazjenti li jbatu minn PCOS, dawn l-ova ma jkunux jistgħu joħorġu minn ġol ovary. Għalhekk diffiċli biex issir fertilizzazzjoni u allura dawn in-nisa jista' jkollhom diffikultà jinqabdu tqal. Din il-kondizzjoni hija kemm xejn komuni u taffettwa madwar 3 u 10% tan-nisa kollha ta' età riproduttiva madwar id-dinja kollha. Il-PCOS huwa riżultat ta' żbilanċ ormonali u hija l-akbar kawża ta' infertilità fost in-nisa. L-aktar sintomi komuni huwa li jkollok ċiklu irregolari jew period irregolari. Jista' jieqaflek kompletament il-period jew li jdum ħafna jew li jkun qasir ħafna. Naraw ukoll bħalma jagħti x'jifhem l-isem PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, numru kbir ta' ċesti fl-ovaries. Dawn naqbduhom b'ultrasound tal-ovaries. Żbilanċ ormonali jista' jwassal ukoll għal pil żejjed fil-wiċċ u l-ġisem, kif ukoll għal ponot żejda jew acne. Flimkien ma' dawn il-problemi insibu wkoll li ma' żmien jiżviluppaw problemi oħra iktar kroniċi bħal diabete, kolesterol għoli, mart tal-qalb u problemi tal-fwiet. Mhuwiex magħruf eżatta x'ikkawża dan l-iżbilanċ fl-ormoni u allura jwassal għal PCOS. Iżda nafu b'diversi modi kif tista' tiġi trattata din il-kondizzjoni. L-ewwel sintomi tal-PCOS normalment jibdew mal-ewwel period, imma jistgħu jiżviluppaw anki iktar tard. Nafu li s-sintomi jkunu iktar rar f'dawk in-nisa li jkollhom diġà piż żejjed, għalhekk bħal ħafna mart kroniku ieħor importanti li d-dijanjosi u trattament
jibda minn kmieni kemm jista' jkun. Tista' tibda tindirizza din il-kundizzjoni billi tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal tagħmel eżerċizzju biex tnaqqas il-pis u tiekol dieta bilanċjata. Lil minn hekk jeżistu trattamenti biex jikkontrollaw il-livelli ta' ormoni, kemm l-estrogens li huma ormoni tan-nisa kif ukoll l-androgens li huma ormoni maskili li nsibuhom anke fin-nisa. F'każ fejn il-mara ma tkunx tista' tinqabad tqila anki wara użu ta' mediċini indikati, jeżistu wkoll numru ta' proċeduri kirurġiċi li jistgħu jkomplu jgħinu fil-proċess ta' konċepiment. Fl-aħħar jidher li għalkemm il-PCOS toħloq ħafna sfidi mediċi, huwa ċar li jeżisti numru kbir ta' trattamenti, proċeduri u anki tibdil tal-istil tal-ħajja li jippermettu li l-persuna żżomm saħħitha taħt kontroll u tkompli tgawdi kwalità tal-ħajja tajba. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Serimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Serimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.